Irridu ġurnaliżmu ħieles biex ikollna gvern li verament jirrappreżenta lil poplu kollu. Kien dan il-messaġġ li twassal waqt diskussjoni li saret fi pjazza l-Assedju l-Kbir mill-Għaqda Repubblika biex jitfakkar it-tielet anniversarju mill-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. Il-President ta' Repubblika Robert Aquilina qal li l-poplu Malti Wawċi jixraqlu gvern li vera jirrappreżentah, iżda mingħajr il-midja lokali dan ma jistax isir. Robert Aquilina qal li mhux talli dan mhux qed isir, iżda qed isir bil-kontra, hekk kif il-ġurnalisti ta' kuljum qed ikollhom attakki personali għas sempliċi raġuni li qed jagħmlu xogħolhom. Bekku talab għal protezzjoni għal ġurnalisti hekk kif ma jistax ikun li jkun hemm attakki lejn il-midja. L-attitudni illi saraw ma tantx twassal prositijiet lil ġurnalisti. Anzi, ġurnalisti li jippruvaw jagħmlu xogħolhom bl-aħjar mod possibbli jkunu s-suġġett ta' attakki huma personalment u dawk viċin tagħhom. Għatta ġurnalisti Taljani li naqdu f'din id-diskussjoni qalu li huwa importanti li qtil ta' Caruana Galizia jitfakkar kull sena, hekk kif hu d-dritt ta' kulħadd li nsiru nafu l-verità fid-daw tal-korruzzjoni min-naħa tal-Gvern Laburista. Preżenti kien hemm ukoll il-President tal-IGM Silvana De Bono li tkellmet dwar it-tfixkil li qed jaffaċċjaw il-ġurnalisti. Il-ġurnalist qiegħed iħares kull fejn iħares hekk madwaru ħitan biss. Ħitan biss. Is-saqsi x'issaqsi 95% of the cases tiġi it-tweġiba jew ma tiġix. Jew tkun slogan, jew ripetizzjoni ta' xi ħaġa. Indirizza din id-diskussjoni wkoll Manuel Delija illi qal li l-poplu Malti għandu dritt ikun jaf il-verità u l-ġurnalisti qegħdin hemm biex iwasslu din il-verità bl-aħjar mod possibbli.